Mbagħad Ġesu jaqbad il-kmandament la toqtolx, ta' min nifhmu xi tfisser la toqtolx. U jgħid isma' anke min jagħmel hate speech hemm 3 livelli ta' hate speech li jsemmi Ġesu kontra Huk. Dak qed jibda joqtol għaliex il-mibeda twassal għall-assassinju kif nafu anke fl-istorja riċenti ta' pajjiżna. Nobodu tant il xi ħadd li nkunu lesti anke ntajruh. Min jista' jifhem ħajifhem. Imma il-kelma la toqtolx hija mhux biss fir-rapport ta' bejn il-kbar, is-soċjetà trid tieħu dan il-kmandament ta' Alla antikissimu bħala sinjal ta' ċiviltà. Min joqtol tarbija fil-ġuf ma jistax jgħid li huwa progressiv l-aħwa ta'. Lanqas jista' jgħid li huwa liberali jew inkella li qed jiddefendi xi dritt ta' xi ħadd, it-tarbija xi dritt għandha f'ċirkostanza bħal dik. U meta ngħidu tarbija nibdew mill-bidu tal-ħajja, mit-tnissil, ma noqogħdux nilagħbu anke jkun hemm xatt bil-kullar u jgħidilkom li għax il-filosofi u l-orrief jgħidu li mhux ma' tnissil. It-tagħlim huwa ċar ħafna. Il-ħajja umana tibda mit-tnissil u rridu nirrispettawha imini u f'liema ċirkostanza hi. Bħalissa qed tiddiskutu bl-iskuża li jkollna trabi b'saħħithom. Li niċċekkjaw jekk humiex morda jew le. Ix-xjenza hija għarfa u tgħinna. Imma dawk li huma morda se nagħmlu bihom? Narmuhom? U jekk tgħidli le mhu se jiġrilhom xejn. Imma waqt li qed niċċekkja jekk humiex b'saħħithom jew le, wieħed minn 5 jmut biex niċċekkja b'saħħtu. Sewwa inti tiċċekkja jekk jienix b'saħħti u toqtolni. Tagħmel sens di? Inti trini b'saħħti jew qed tikkundanna wieħed minn 5 minna li mmutu. Noqogħdu attenti ma niċċajtawx ma' Alla fuq il-kwistjoni tal-ħajja u nitkellmu ċar bħalma nispera qiegħed nagħmel jien.